Fil-51 proposta li l-Partit Laburista li anki l-kap tal-Oppożizzjoni jitkellem dwarhom, is-Sawt ma jidhir li jissemhom kien. Dak huwa l-bidu, ġifieri fil-fatt aħna fuq di ta' sostenibilità u anke fuq is-Sawt, ħadd afdal biċċa xogħol f'idejja, qegħdin naħdmu fuqha, qegħdin naħdmu fuq pjanijiet illi fl-aħħar fl-aktar żmien opportun se nkun qegħdin ngħidu x'in huma daw il-pjanijiet. Nħu l-okkażjoni li qed issaqsini fuq di biex nirringrazzja lit-tim qawwi li għandna li qed jaħdem fuq il-proġetti li. Ma 51 proposta ġifieri possibbli ma nstab spazju biex issaw. Però ħaj nstab spazju. Jissemma fuq 51 proposta. Ma l-bidu mhux dawk biss, ġifieri hemm proposti oħra li meta nkunu nikkonċentraw fuq affarijiet oħra se nsemmuhom serraħ moħħok ġifieri. Inti ftit tal-ġimgħati ilu ktib artiklu f'Gazzetta għar taħat fit-torċek nisir zbal u għet li għandek pjan għan-nofsinhar ta' Malta. Mela, nassumu illi issir elezzjoni fiżmien li għandha ssir jiġi għelet gvern laburista u Silvio Parnis ikompli biex xogħol qed jagħmel fuq in-nofsinhar ta' Malta u jiġi maħtur ministru kif qed ngħidu tan-nofsinhar għall-iżvilupp sostenibbli tan-nofsinhar ta' Malta fi gvern laburista. X'ikun jikkonsisti dan fiex ikun jikkonsisti dan il-pjan, x'i ingredienti se naraw f'dan il-pjan? F'dan il-pjan ikun hemm ingredienti illi jollu il-livell tas-sawt ta' Malta. Jiena lina mis-sawt ta' Malta kelli ċans illi l-ġimgħa l-oħra flimkien ma' tim induru areas ġewwa il-kottoniera. Jiena nistieden lilek biex jekk ikollok iċ-ċans tmur smart city. U tmur l-erja ta' madwar hemmhekk. U hemmhekk inkunu tmur tista' tara tgħid ma' kif jista' jkun post bħal dak ħalli mitluq. Aħna qegħdin nippjanaw għalihom qegħdin nippjanaw. Ma' smart city hemm proġett li għaddej jiġifieri għadu għaddej qed jinbena construction site, ma sax tajt hija mitluq. Jiena mhux qed ngħidlek mitluq, però jekk tħallisel ta' madwar nistiednek illi kollok ċans illi tmur u tara l-erjas ta' madwarhom kif huma ix-xogħol u kif huwa mitluq. Pereżempju, tista' taċċetta pereżempju fortizzi li għandek ġewwa l-kottonera jintużaw biex jitpoġġew l-annimali fihom. Jiena bniedem illi nħobb ħafna l-annimali. Mhux qiegħed ngħid illi għandhom jitilqu minn hemmhekk dawna u titlaqhom bil-problemi, ġifier għandhom issibilhom post ieħor, però jien ma nistax nimmaġina jiena kif fortizzi. Mur lejn li mara u tara it-telqa illi hemm f'dawn il-postijiet. U għandna pjanijiet x'għandna nagħmlu fihom, jiġifieri anke għandna pjanijiet fuq Jot Marinas aktar komplu nżidu Jot Marinas jiena kif kelli ċans li nitkellem. Jot Marina kif tħabbar li se jkun hemm oħra hux hekk fin-nofsinhar ta' Malta kif se jiżbal diġà hemm waħda fil-port il-kbir se jiżbal hemm pjanijiet għall-oħra wkoll. Hemm il-pjanijiet però s-saħna rridu nkomplu aħna. Fej pereżempju Jot Marina. Ma naħsibx li huwa l-mument inqogħdu niżvellaw ta' ġifieri. Jina qegħdin naħdmu fuqhom ħajkollok iċ-ċans fil- Għax dam hemmx fejn tintilef fin-nofsinhar ta' Malta il-postijiet huma limitati Jot Marinas fejn. Malta m'għandek imkien fejn tintilef għaliex Malta hija hija gżira mdawra bil-baħar ġifieri se taber kull imkien Jot Marinas, però sa sena u nof soħra. Imma meta nitkellmu fuq l-iżvilupp sostenibbli ġifieri. Sa sena u nof soħra tkun l-elezzjoni u bqa' żgur li sa sena u nof soħra jkollkom kollox. Imma meta nitkellmu fuq l-iżvilupp sostenibbli ġifieri tas-Sawt kif se noħorġu l-annimali mill-fortizzi x'hemm iktar ġifieri. Jekk qed taħseb hekk biss Marija. Le tinsaqsik, qed insaqsik. Mhix hekk biss. Pjan li titkellem dwaru li ktibt anki inti dwaru, ġifieri sissa għadna marnex li ġin siru nafu. Marnex li ġin siru nafu forsi punt partikolari minnu u donnok li ma tistax tajdinna, ma trix tajdinna x sejkun fih dan il-pjan. Pero ma t-tkellem fuq pjan normalment ikun abbinat ma estimi ta' spiża tajtina il-pjan tijaj biex inwet u irridu jiswa 50 miljon, 70 miljon. Il-Jot Marina ħana mela fit-tali postu ħat iswini jek. Ġifiri, saret stima ta' dal-izvilupp Mistoqsija interessanti, aħna qegħdin ukoll indaħlu s-settur privati, ġifieri jekk aħna qegħdin ngħidu isma' fis-Sawt għandu bżonn ikun hemm aktar lukandi, da mhux il-gvern irid jagħmilhom il-lukandi, imma b'investiment ta' investituri li lesti li jagħmlu da x-xogħol. Jkun hemm il-proċedura dejjem normali, ġifieri meta inti tagħmel dan. Sawndi jgħidu xi nies jekk ikunux interessati jew le. Qegħdin naħdmu fuqha. Qegħdin tiltaqgħu ma' nies bil-potenzjal li daw jiżviluppaw potenzjal. Ġifieri aħna rridu li jekk kif
nkunu fil-gvern. Għajd li ftit fuq diġveri, għed nil-taqaw ma' nis biex jibnu hotel fil-sawt, għed nifem tajib? Għed nil-taqaw ma' nis li huma interessati li fuq anka l-art tagħhom privata jgħamlu l-lukandi biex nkunu nistaw s-sawta Malta jieħu biex n-nis ikollhom fejn jaħdmu. Biex il-ħwienet tagħna mhux bħal ma ġara Wittelein dawn għalqet il-ġerma u qatlu. Ma x'għed iżomm il-dan in-nies allura li għandhom qed nifhem tajjeb diġà għandhom l-art tagħhom u jixtiequ jiżviluppaw hotel fi żmien gvern laburista. X'qed iżomm lil dawn in-nies milli japplikaw minn issa ġifieri. Laqas ħadd ma vviċinhom dawn in-nies jew inkella. Ma jkun settur privat. Ma jħossux illi ħossu aktar komdi jaħdmu magħna milli ma naħal oħra. Aktar komdi jaħdmu taħt il-gvern laburista milli taħt il-gvern preżenti.